mura qalbut kam ta' Masterchef Malta, fej jissa jmiss l-Raba Group, mamul minn Roberta, Ray George, Edward, Kyle u Kelsey. Issa għanna l-pesto, għandkom 30 minuta, tistgħu tibdew. Teġdaq xej parsley biex imur mal-bazil, zejt diġa naf li jiet hemmhekk fuq l-station, mirt inġib il-blender, jiet l-ingredienti l-oħra biex nibda naqgħad kollox. Mu bħalissa għaddejn ħafna affarijiet minn ġa moħħ, jiġifieri rid nipprova nlaħħaq ma' tliet affarijiet f'salt. Qed infittex daqsxejn pineapple, qed infittex pecorino u qed infittex daqsxejn grana padano. U qed nara naqa utensil xi rrid, għax taħseb tgħid jien irrid jekk hekk u jekk tiftakarhom ma kif tiġi qudiem l-affarijiet u bil-ħin għaddej jisu tibblejja naqa. Kull platt għandu d-difikultajiet tiegħu. Importanti li jġibu l-kulur sabiħu waħdar. Ma jitfawx ħafna żejt għax jista' jsplittja meta saħnu ftit. Għandek il-crunchiness ukoll tal-pinuts. Nisperaw li ħadd ma jinsihom. Il-pinuts xawmi. Bħalissa blank, moħħi bħalissa blank, lanqas nafx ħanaqbad. Il-nuża ma nafx utensils għandi bżonn. L-ideja hi li nixtieq nagħmel textures of basil, bażikament ġifieri irrid naqli l-basil, irrid nagħmel il-pesto, mbagħad irrid nagħmel iż-żejt ukoll. U hija xi ħaġa ġifieri li hija differenti mill-pesto normali għandna jgħidu hekk. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa Masterchef u you either go big or go home. Ġifieri qed nipprova nagħti level li naħseb li jisħoq għall-Masterchef Malta. Konfidenti slash nervuż għax ngħidlek il-verità da ħajkun it-tieni darba li nkun qed nagħmlu. Kif għamilta l-ewwel darba bażikament hemm żammejta klassiku. At this point nippreferi nilaba safe u nibqa' għaddej u nkun konfidenti bli għandi bħalissa. Għamiltu kemm il-darba, hopefully jiġini tajjeb. Illum huwa importanti ħafna li hija li nikkonċentra. Ma nħallix in-nervi jieħdu over u naħseb li b'dak il-mod huwa kif noħroġ pesto kif nixtiegħu. Bħala għażla konfidenti, xorta u naqa triki għax tittamlu tittamlu sew, però m'għandix dubju li għandu joħroġ tajjeb. Ġieli għamiltu drabi oħra, però tkun under pressure jisu ħajaffet wak xi naqra. Fadlilkom 20 minuta. Ġo tibgħat l-ġina di, fara 20 minuta. Ġo tibgħatu. Edha tajjeb, tfajt l-ġina akmini, però rridu naraw kif nibqgħu għaddejjin. Nar ħin għaddej u għet nħus naqxin eċetat. Ħanitfa il-bazil u ninnota li ħallejt l-stem fuqa, ġviri kif immu nġbor l-stem naqta ftit subajja u bażikament minn hemmhekk nfixkil daqxejn. Alright, okay. Kif sejra? Alright, not bad. Ġa tfajtu l-ħaġin? Iwa, għandu 13 minutes, mbagħad irid inħawdu and I have to plate it, so. Kalkulajt naqal ħin 30 minus 30 minus 2 minutes. Għamilt naqra metz moħi. Quick metz. Fadda l-ek 17 minutes, pero. Fadda xir minuta fadda. Fej juqat attenta. All right, okay. Ovvjament ma tistax tuħu dak l-ura u ma kellix jien biżejjed biex nerġa' nagħlli borma ilma u nerġa' nitfa' l-ġin. Jiġifieri għalxejn noqgħod ngħid issa x'ħanagħmel imma nibqa' għaddejja u nipprova li ma nħossix dawn. Alright, Roberta, qed nara kadu żgħar hazelnut. Iva, ħammur għall-hazelnuts minflok għall-pinuts għax inħoss li jagħmlu iktar sweetness. Qatt għandi l-beżil fil-ilma, minħa l-oħra rrid nibda s-sos, nara li kollox tfajt ġo fih u l-ħin qed jafas. F'sejjer. So far so good. Trying to do different textures of basil. Da kemmek xandja kemmek, xe titfa bizzejt, emmek. Emmek għet namel da xej parsley and basil oil. I like my herb oils. U għaxi xatu zaħ dak il-basil oil? I'll garnish. Fadlilkom 15 minuta. Kif sejje?
Mħor, għajt il-prepara il-pesto. Xa tuża fil-pesto? Xa tamil? Fil-pesto għamiltlu ħawa, ġofiħ, pajnat, tew, taħlita ta' pecorino u parmeġan. U nifnixja biftit qaxa tal-omija, ftit lemon zest u zejt, zabbuġa. Good luck. Good luck. Thank you, good luck. Thank you. Fadal 10 minuti. Mela, ħanna raw daqxej xi ħaġa differenti. Għax pereżempju Ray ħajitfa' il-lemon zest. Mal-pesto. Anka Ed. Ħajjagħmel basil oil. Ħalli garnixxja biha. Nagħmel deep fried basil, ġifieri. Ejja, tagħmel daqsxejn differenti. Il-pasta għadu ma bidix jaħseb biex jitfaħħa. Ray l-istess jidher jaf x'inhu jagħmel. Tiħdem organizzat u naħseb qed nistenna platt tajjeb mingħand Ray. Għandna l-pesto lest, l-aġin qed isir, nistenna oħra ħin, kemm isir l-aġin, naqgħod kollox u nipplejtjaw bil-mod. Fadlilkom 5 minuti. Dix huwa importanti, però l-plating huwa u l-apparenza hija importanti wkoll. Minn fuq qed tagħmlu. Tipplejsjhom waħda waħda. Edward jidher li qed bereċtat. Idi qed nitrijed, qed nipprova nipplejtja l-aħħar wera tal-beżil u qed nipprova nilħaq kollox biex joħroġ dix kif nixtieq. Fadlilkom minuta biss. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, jiffu. It-30 minuta skadew u issa l-ġaġi ser iduqu u jagħtu l-kritika tagħhom lill-ħames platti tal-pesto li preparaw il-parteċipanti tar-Raba Group. Qed inħares lej wiċċhom jiena biex nara forsi jekk hemm xi tip ta' body language biex nara jekk hux passabbli jew le, ġifieri, però kollha kemm huma għandhom poker face tal-bliħ. Ġifieri ma tista' ma se taqbad xejn minnhom. Qalbi tħabbad 100-100 u ovvjament sperajt li l-aġin li bdew iduqu ħassew ħottentiku li ġej minn qalbi. Bħalissa moħħi ma fih xejn. Ma nafx jekk għandix inħossni tajba b'dak li għamilt, b'dak li għedni. Il-platt ma nafx jekk hux biżejjed biex il-judges ikun tajjeb għalihom. X'għandek, Edward? Hello? X'għandek li dejjem inkwitat? Provajt nikkomplika l-ħajja u naħseb. Kif nara l-Viktor u l-xefiet l-oħra ġejjin ħdejja, ħassejtni li ma kienx iddix li kelli f'moħħi u li xtaqt nagħmel. L-execution ma kienx dik li kelli f'moħħi u dik li xtaqt jiena għalħin u għall-affarijiet kif bdew jiġru, inħalli d-deċiżjoni f'idejn il-judges. Mela, intom kollha għamiltu pesto, kaj, tasteless, no seasoning, pretendejna ħafna ħjar.
وصلت سوّك ويوينا نشتيق لي كل الأوبورتنيتا لأنه هو فارد الأبيات أنت حفنا كتار شنوري يرسي الويكي بريزنتايتو السوس ما كينشن ملا روبرتا السوس تيك كن تايب التوم ما كنت تايبا فرو زيت الهيزن لاتس وزيتا بالقشرة وتا التوم أنا أمرة فارد الأبيات عليا هو فاس القديم Edward, naħseb li provajt tagħmel ħafna, tasteless, no seasoning, sauce worthy, ma tantx tista' kommenti kter. Inħoss li mhix il-qudiem nista' nagħmel ċerta affarijiet forsi biżjed kalma u biżjed attenzjoni u biżjed sempliċità. Mela Ray, il-pasta kienet tajba, biss ħallejt ħafna mis-sos iwaħħal mat-taġin. Illa jkunu tawk. Kelma jidulek isma improvja fuq hekk jisu timxi għax huma fl-aħħar mill-aħħar huma jisom il-gwidi tagħna biex timxi naqal qudiem.